hashtag Kikkra Te ikompli hawnhekk b'aktar mistennin fl-istudio għadu kif ingħaqad magħna Andrew Zammit li huwa Chief Relations Officer tal-Hospice Malta. Kif int? Jien alright, inti? Alright, mhux ħażin. Nistgħu ngħidu li waħdek illum. Waħd illum. Il-ġimgħa nkunu ikolli l-kumpanija miegħi. Illum iktar inkun relaxed. Insomma iktar inġenninhom jien ta' tendenza. Fl-14 ta' frar propju ftit tal-ġnana qed ilhom il-wiġġ daqshekk f'jum San Valentino kellkom il-maratona nistgħu ngħidu li kienet ta' suċċess sabiħ ukoll. Iva. Iva, u rridu ngħidu u nirringrazzjaw lill-pubbliku Malti għawġi tal-ġenerożità straordinarja tiegħu ġifieri, ġwarna somma sabiħ ħafna ġifieri. Meta jkun hemm maratona, daqshekk jieqaf ix-xogħol jew wieħed jibqa' jaħdem, jibqa' jaħdem. Il-maratona hija l-bidu tax-xogħol. Hi bħalma tista' timmaġina x'inti qiegħda fit-television fiha biċċa xogħol kbira biex torganizza. Però kif qed ngħidu hija l-bidu waqt li tiġbor il-fondi imbagħad tista' tagħmel bihom. Għandna proġett li huwa vast, miljun jirrikjedi miljuni kbar. Ovvjament li għamilna fil-maratona fil-ġbir ta' fondi kien l-ewwel biċċa tal-ġbir ta' fondi f'dak li għandu x'jaqsam il-proġett, però l-proġett huwa vast, jiġifieri li sar f'dik il-maratona biss forsi ma kienx biżejjed laqas. Ħafna drabi din araw f'ħafna maratoni, jiġifieri l-proġetti jkunu ħafna ikbar jew ammont ta' istituzzjonijiet li wieħed ikun qed jiġbor il-flus li mbagħad meta tipprova tifhem u tidħol fid-dettall tirrealizza li hija qattra żgħira fl-oċean biex ngħidu hekk. Eħe, ta' inti qattra f'oċean fil-verità għaliex kif qed ngħidu aħna ġbarna 311,000 u fuqhom issa infatti ġbgħu daħlin donazzjonijiet, thank goodness. Però hija qattra f'oċean għaliex il-proġett qed ngħidu in the millions, jiġifieri mhux ċajta. Is-servizzi li joffru l-hospice anke forsi nsaw ngħidu telespettaturi għal xiex meta jkunu qed ngħidu sma jkun hemm bżonn ammont kbir ta' flus għalfejn imorru dawn il-flus. Ara, il-flus, il-hospice jagħti s-servizz kollu li jagħti kompletament b'xejn. Ġifier il-pazjent jew il-familja tiegħu ma jiġix iċċarġat flus. Alla stant, il-servizz jiġi offrut minn professjonisti li huma studjaw kwalifikati ġifieri. Allora ovvjament għandhom il-paga tagħhom? Hemm il-pagi. Il-pagi huwa 80-90 fil-mija tal-ispiża tal-hospice fil-verità. U ovvjament il-pagi jitilgħu f'sena qegħdin ħafna nies u ħankomplu nikbru għaliex is-servizz qiegħed dejjem jespandi kompli jikber, il-bżonn qiegħed sfortunatament ikompli jikber ukoll. Allura eħew apparti ġifieri l-ispiża ta' proġett biex tlesti proġett kbir bħal dak għandek l-ispiża tal-operat. Allura l-flus ikunu qegħdin sejrin kemm għal proġett f'dan il-każ il-maratona il-maġġoranza tal-ġbir sar għal dan il-proġett b'dak il-an biex jispiċċa il-proġett, però mbagħad hemm l-ispiża l-operational expenditure ngħidula hekk. Ta' kuljum li ntefqu day to day running of the business biex ngħidu hekk. Xi ħaġa li xi kultant ma nirrealizzawx għaliex jekk inti ma tkunx familjari forsi mal-medicina, fis-sens ma tmurx għand speċjalista, llum il-ġurnata tmur għand speċjalista f'ħin ta' 10 minuti, jgħidlek x'għandu, però ti tittieħ 70 €. Mhux kulħadd l-istess. Imma meta tkun speċjalista qed tistennija da studja gradwat u jista' jasal għall-konklużjoni biex jgħidlek isma' u jiggwidak x'għandek bżonn jew x'għandek titħallas il-fit tiegħu. Issa meta tmur postijiet bħall-hospice u minn titħallas xejn, ma jfissirx illi huma mhux qed jitħallsu ta' xogħolhom, hemmhekk irid nasal, jiġifieri il-telespettaturi u kull min b'xi mod jew ieħor jagħti l-benefiċenza f'dawn l-aspetti li tifhem għalfejn imorru. Definitely. Jiġifieri meta għandek professjonisti li qed jagħtu daw ix-xogħol tagħhom u dassijat tagħhom wara kollox. Ukoll ħafna minnhom jagħtu iktar minn dak li suppost jagħtu, jiġifieri jekk inti ġurnata xogħol normali għad minn sigħat, ħafna minnhom imorru oltre minn sigħat, oltre meta ngħisal ġimgħa ġifieri għaliex. Meta taħdem ma' n-nies, meta taħdem ma' n-nies morda, partikolarment u l-familji tagħhom, t-sapporti għall-familji tagħhom ukoll, da ma toqgħodx tħares lejla l-loġġ. Ma tistax bniedem tgħidlu ma sar lil-ħin speċjali x-xift tlaqt. Hija esperjenzjaw għall-healthcare workers kollha din il-front line. Jiena nemmen tgħidu xogħlijiet hija aktar vokazzjoni milli xogħol li dħalt fost fiċċu studjajtu. Hija differenti meta taħdem ma' n-nies. Naf li għandna filmat narawh li huwa relatat proprju anke mal-maratona li għaddiet, kif niġu lura nkomplu nitkellmu flimkien Andrew. Kenneth Delija, CEO tal-Hospice. Il-proġett qisu maqsum f'erba' biċċiet, għandek is-section ta' dik li qed ngħidula l-inpatient services, id-day therapy services, l-erja fejn is-servizz joħroġ għall-komunità, l-community service u koll l-education department.
L-għanta dan il-proġett huwa l-inkomplu nsaħħu l-ħidma tal-hospice, bażikament b'numru ta' modi. Waħda billi inkomplu nżidu u nsaħħu s-servizzi li nagħtu preżentement u billi nintroduċu wkoll servizzi ġodda kemm fid-day therapy area u kemm fl-inpatient services ukoll. Dan huwa proġett uniku ġo Malta u napprezzaw ħafna lil poplu jsostnina kemm jista' jkun, ħalli l-għan tagħna nilħuh u nagħtu kura paljattiva lil kulħadd fil-ħin li għandu bżonna. Il-kull min għandu bżonna fil-ħin li għandu bżonna. Blajnuna tiegħek nistgħu inwettqu din il-ħolma. Grazzi tad-donazzjoni tiegħek. Meta jidher filmat bħal dak, nistgħu nifhmu l-kobor tal-proġett, tistgħu taraw id-daqs kemm hu kbir lil-Hospice Malta qegħdin jippruvaw jirrenovaw. Jiġifieri aħna forsi fuq livell tagħna jekk nixxu dar House of Character u nirranġawha nistgħu nifhmu fuq dar ta' familja. Għalhekk nippruva nagħmilha aħna kieku ammont xorta kbir li tintefaq. Speċjalment ara koppja li ma tkunx daqshekk faċli meta jkun qed jirrenovaw House of Character. Issa hemmhekk rajna bħal House of Character imma ħafna ħafna. House of Character ikun fiha jinnaf 330 interni square meters, give or take 300 square meters, dik fiha 11,000 square meters. Mill-ġintina naraw li idea tal-iskala. Jekk tqis il-ġonna wkoll qed titkellem fuq 15,000 square meters, jiġifieri il-proġett huwa enormi, il-proġett huwa kbir ħafna, jirrikjedi ħafna flus, jirrikjedi ħafna input minn periti bravissimi semmilhom minn hawnhekk. Se jkun jirrikjedi wkoll ħafna volontiera biex jgħinuna nmexxuh. U għandna kor ta' 200 volontieru fuqhom u nsellmilhom minn hawn għaliex vera imprezzabbli l-għajnuna tagħhom. Però ovvjament se jkollu jkompli jikber dak il-volunteer corps, se jkollu jkompli jikber l-ammont tal-istaff ukoll. So mhux ġust il-proġett jiswa ammont ta' miljuni biex tlestih, jiswa wkoll biex tmexxih miljuni wkoll fis-sena. Għamiltu xi target biex dak il-proġett ikun lest? Aħna qegħdin ħarsu lejn l-aħħar ta' 2023. Mhux daqshekk il-bogħod fuq meta titkellem fuq proġett daqshekk kbir, ambizzjuż. Ambizzjuż, però qed nippruvaw nagħmlu, qed nippruvaw nżommu miegħu. S'intendi il-COVID ikkomplikat l-affarijiet u għalhekk kont ġej ukoll għaliex ikkomplikat anke l-operat tal-ħospis. Ikkomplikat il-proġett innifsu għal ovvjament kien hemm ċertu delays minħabba l-pandemija, però l-operat tal-ħospis għalkemm ġie ikkomplikat mhux ħażin bil-COVID ukoll li ngħid illi irnexxielna b'xi mod jew ieħor nibqgħu għaddejn trasferejna ħafna mis-servizzi tagħna online, issa reċentement rġejna wkoll bdejna niftħu uħut mis-servizzi b'mod fiżiċi però b'kawtela kbira, precautions kbar biex aħna l-pazjenti tagħna nkomplu insegwuhom. Pereżempju għandna diviżjoni minnhom li għall-equipment loan division. Bħala prekawzjoni aħna qegħdin nagħtu appuntament wieħed jew l-iktar tnejn kull jum lil żewġ familji differenti għala biex ma jintaqgħux. Biex l-equipment jiġi sanitizzat bej kull darba, bej kull persuna li jintuża jiġi sanitizzat tajjeb ħafna ġifieri. U again biex nevitaw dan qed nitkellmu fuq pazjenti li huma morda b'kanċer u mar serju ieħor hemm mar tal-qalb, mar respiratorju. Persuna huma vulnerabbli ġifieri. Huma vulnerabbilissimi fil-verità. Allura noqgħu attenti, ħafna minnhom ikunu immunocompromised il-kelma teknika, ġifieri il-sistema immunitarja tagħhom ma taħdimx kif taħdem tiegħu tiegħek. Taħdem ħafna iktar bil-mod jew f'ċertu każi anke ma taħdimx. Allura dana sempliċi mikrobu żgħir jaf jibatom l-isptar jekk mhux għar. Aħseb wara l-COVID-19. Jiġifieri trid toqgħod attent ħafna. Xi ħaġa imma li xi kultant kulħadd fehm li l-pandemija ħolqot problemi, jiġifieri għaliex anke minn affarijiet żgħar ukoll ħassejnija, però mbagħad xi kultant wieħed ikun jrid jipprova jifhem iktar li jisma' minnu marit ħajbqa' marit. Għax ġiet il-COVID ma jfissirx li ħajjieqaf u jekk għandu bżonn jieħu terapija ma jistax twaqqaf ilu. Kien wieħed mill-messaġġi li għaddejna waqt il-pandemija, infatti jisma' okej hawn pandemija vera, hija serja vera wkoll. Però ma ninsewx il-kanċer, mart respiratorju, motor neuron diseases bħal ALS, daw ma waqfux. Ekku. Daw baqgħu għaddejn, daqs li kieku ma kienx hawn pandemija u s-servizz lil dawn in-nies irid jibqa' jingħata. Anzi biktar kif ta' batajt passjoni mill-li forsi kien jingħata qabel jew biktar effert mill-li kien jingħata ma jrid jibqa' jingħata. U dik nirringrazzja lit-tim mediku kollu tagħna, ġifieri l-healthcare team kollu, nsellmilhom minn hawnhekk li għamlu biċċa xogħol
straordinarja, ġifiri, mux jinam il-hospice, però they went to great lengths biex jgħinu l-pazienti. Ġifiri, nisa, unajdu li l-Covid, jekk forse xi ħaġa kontu toħilsuha, fi żmien ta' ġimgħa sal-lum il-ġurnata, toħodilkom ħafna iktar. Konna titkellmu fuq il-maratona ġbir ta' fondi. Il-maratona, biex naqbizlek fuq xi ħaġa kompletament differenti. Il-maratona ġbir ta' fondi, il-loġistika warajha biex saret b'mod sigur, kienet darbtek mhux tliet darbi iktar xogħol biex tagħmilha milli kieku qed tagħmel xi ħaġa normali meta ma kienx hawn pandemija. Ġifieri l-operat kollu ġie komplikat ħafna biha, però ikolli ngħid illi baqa' dej. Servizz li nedejna ftit ta' xhur ilu wkoll minħabba li rajna l-bżonnijiet fil-pandemija hawnhekk il-hospice evolva ftit. Hija il-servizz tal-bereavement għal familji li sfortunatament sabuħet minn membri tal-familja tagħhom ġinies minħabba l-COVID-19. Dak is-servizz rajna l-bżonn li kien hawn bżonn fil-komunità kif bdew jiżdiedu l-imwiet sfortunatament u s-servizz għadu miftuħ. U nħeġġeġ lill-minijat jarana li jekk sfortunatament għadda minn din it-tip ta' telfa, tina ċempila jiċċekkja u bil-qalb kollha ġifieri fejn nistgħu ngħinu ħnejnu n-numru għad huwa 440085 għal minn qed jismana u min telef il xi ħadd b'din il-pandemija aħna qegħdin f'pożizzjoni li nistgħu nassistuha anke psikoloġikament. Jiġifieri bażikament is-servizzi tagħkom minkejja limitazzjonijiet, minkejja qegħdin idduru magħhom biex jgħidu hekk, però xorta baqgħu miftuħin is-servizzi li normalment joffri l-hospice xorta baqgħu għaddejjin. Servizzi tal-hospice ma setgħux jagħlu. Għalkemm kellna nagħmlu ċertu changes biex ovvjament iżommu s-sigurta tal-pazjent u tal-familja tal-pazjent għaliex dejjem importanti nsemmu l-familja tal-pazjent għaliex huma parti mill-istruttura madwar il-pazjent. Ma tantx tista' meta tkun qed tħossib nies morda bħal dawn taqtarhom servizz. Għandhom bżonnu servizz, għandhom bżonnu hemm huwa bżonn reali ħafna. U terrealizza kemm hu bżonn reali meta tkun qiegħed fuq żum kol ma' waħed minn dawn il-pazjenti u jgħidulek vera m'aħniex nintaqgħu imma mnallet narak fuq l-iskrin ta' għax kikun iġġennen waħdi dar. Kikun iġġennen waħdi b'din is-solitudni b'għad din il-marda, kieku m'għandix ma' minn nitkellem, kieku m'għandix ma' minn nieħu parir. Xi kultant tkun hemm sintomi li huma seri. Kieku m'hemmx it-tabib jidħol żum malajr jew fuq telefon malajr isma' rajt x'għandek x'mandekx, iva mela rridu nagħmlu hekk. U jsolvihom l-ewwel problema. Ġifieri din hemm mhux każ li ħadd fejja, għax sfortunatament il-kura palliattiva qegħdin nitkellmu fuq the improvement of quality of life bil-Malti qed ittieb il-kwalità tal-ħajja u żomm id-dinjità tal-pazjent. Tajjeb. Però il-ħajja fiha il-valur f'kull sekonda f'kull minuta tagħha. Ġifieri jekk dik il-minuta, dik il-minuta nistgħu ntaffu ruġieħ, nistgħu ntaffu t-tbatija ta' dak li jkun, inkunu għamilna xogħolna. Ma għall-inqas, ifhimni, il-COVID 19 xefat il-ħafna nies id-dar. Ġifieri problemi kbar, ir-restrizzjonijiet kienu dawk li kienu, però li wieħed jinnexxielu jagħmel kuntatt u jaf li jisma' naħa l-oħra b'xi mod issa jew wara l-kompjuter, jew wara t-telefon hemm xi ħadd u jgħid lest hemmhekk biex jisimgħek u fejn hemm bżonn jagħtik ukoll għajnuna. Naħseb jien xi ftit tas-serħan tal-moħħ ħajati wkoll. Ġifieri dak li jkun li jaf li jistgħmel jolli t-telefon u ħajkellem minn xi ħadd u ħajsib lajnuna jew kellha jidħol fuq l-internet u jiċċettja ma' xi ħadd, naħseb jien xi ftit ħatejnek. Ara, fuq il-chatting fuq l-internet tajb li semmejta, il-chatting service, so to speak, isir fejn qiegħed tal-offiċċju. Għax ikun xi ħadd mill-administration qiegħed fl-offiċċju u jista' jkompli ma' dak li jkun ħafna drabi once li neħdu dettalji dak li jkun kwestjoni ta' telefonata għax tista' tikkomunika ħjar. Però tajb li nsemmi il wara l-ħinijiet tal-offiċċju wara l-erba' nofs hemm l-on-call service nara li jibqgħu miftuħ sab il-lejl, ġifieri jekk f'każ ikun hemm bżonn ta' assistenza bil-lejl jew fil-weekend hemm numru illi wieħed jista' jċempel u jagħmel kuntatt. U jagħmel kuntatt. U jsiplajnuna hemmhekk. Xi ngħidlek, grazzi mill-qalb għandu nawguralek għaliex bħalma dejna naraw hemmhekk fil-filmat qatt fadal ħafna nawguralek li jkun hemm ħafna iktar donazzjonijiet biex jibqgħu isseħħu dan il-proġett li għandkom u sal-sena 2023 naraw ta' żigarella u jibda tibdew taħmu minn hemmhekk. Tibdew toporaw minn hemmhekk. Grazzi mill-qalb l-Andrew u aħna ovvjament inħeġġu t-telespettaturi biex jagħtu donazzjonijiet għal Hospice Malta.